It-tlieta flaxija l-General Workers Union se tkun qed tlaqqa lil ħaddiema tal-Air Malta biex tispjegalhom is-sitwazzjoni li tinsab fiha l-linja nazzjonali tal-ajru ta' pajjiżna u xi żviluppi kien hemm. L-Union qed tikkundanna dik li qed issejjaħ bħala kampanja ta' biża' li l-intenzjoni tagħha hi li taqta' qalb il-ħaddiema biex dawn jieħdu deċiżjonijiet li ma jixtiequx f'mument delikat għall-futur relation tagħhom. L-Union tagħmel referenza r-rapport li der f'ġurnal il-ħadd li għadda li kien qed jikkwota uffiċjali tal-Kummissjoni Ewropea jgħidu li biex issalva l-Air Malta mhux se jkun possibbli għaliha li żomm magħha l-ħaddiema kollha. Ir-rapport jikkwota wkoll lil dawn l-uffiċjali jgħidu li għandhom dubju dwar kemm il-Gvern jista' jieħu miegħu lil dawn il-ħaddiema li l-impjieg tagħhom jista' jintemm fil-proċess ta' ristrutturar fix-xhur li ġejjin. L-Union tgħid li dikjarazzjonijiet bħal dawn ma jagħmlux ġid u mantiżi biex ibeżżaw u jaqtaw qalb il-ħaddiema biex bekk jiġu sfurzati jieħdu skemi ta' irtirar kmieni mix-xogħol. L-Union tgħid li mhijiex kontra dawn l-iskemi sakemm ikunu volontarji bil-ħaddiema jkollhom l-opportunità u l-libertà li jirriflettu biex ikunu jistgħu jażlu huma mingħajr ma jiġu sfurzati.